Hekk kif qed noqorbu ġmieru lejn il-jum tal-miliet Net News ħal opportunità li jiltaqa' ma' membri mill-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta biex ikollna ħiel tat-tip ta' temp li nistgħu nistennew f'din il-ġurnata. Net News kellem ma' Patrick Zara fejn stqar li din is-sena it-temp fil-miliet se jkun relattivament komdu. Ara nistgħu ngħidu li t-temp li ġejja l-miliet jidher li ħajkun qisu tajjeb bħalma kienu l-ħar 3 snin. Il-temp pjuttost kien ftit imsaħħab, jiġifieri nistgħu ngħidu li ħajkun tajjeb. Issa barra minn hekk anke t-temperatura ħadkun mhux ħażin għal żmien tas-sena, ġifieri ħadet għandha titla' xi 18 fejn anke jekk naraw l-aħħar 3 snin erba' bisu kienet tilgħab fl-istess ilma, ġifieri kienet qisu bejn 16 18 grad. Patrick Zara kompla biex jikkumpara s-sena 2021 ma' snin ta' qabel minn diversi aspetti inkluż l-ammont ta' xita li niżlet matul ix-xahar ta' Ottubru u Novembru. U għal saħaq li din is-sena kienet waħda ikkaratterizzata b'aktar mal-temp meta kkumparata ma' snin ta' qabel, iżda x-xahar ta' Deċembru kien xahar relattivament xogħol meta kkumparat ma' snin ta' qabel. Din is-sena għalkemm matul is-sena nistgħu ngħidu li sa Settembru kien normali, kien bħas-soltu pjuttost ma' x-xita kienet batuta ħafna. Imma mbagħad Ottubru u Novembru tagħna ħafna xita, tantu hekk li f'Ottubru fejn is-soltu qisu bħala medja jkollna ta' 76 mm. Dis-sena kellna 248 mm, ġifieri kien hemm qabża kbira. U anke f'Novembru kellna qisu l-istess, qisu kellna fejn qabel kienet tkun ta' 101 mm, il-medja d-darba kellna ta' 148, ġifieri kellna qabża sew. Issa, Deċembru ma jidhirx li tagħna daqshekk, pjuttost Deċembru kien kajman ħafna. Jurgen Xerri għal Net News.